Intlaħaq ftehim storiku fej bis-saħħa tal-MP Nazzjonalista David Casa intlaħaq bin li jindirizza l-sfidi fit-tibdil fil-klima. Din huwa dak li qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fid-dawl tal-aħbar li l-ħidma tal-MP David Casa sarfet f'kisba kbira li mill-ġdid tpoġġi isem Malta u isem il-Partit Nazzjonalista fuq l-ogħla livell. Irrid insemmi dan il-lejl tal-għodu ktibt anka fuq Facebook dwar dan. Kenna diskussjonijiet u ntlaħħaq ftehim storiku fejn bis-saħħa ta' David Casa, membru parlamentari Ewropew tal-Partit Nazzjonalista, ġie miftiem ammont kbir, meta qed ngħid kbir, biljuni ta' flus biex jiġu investiti ħalli nkunu nistgħu nindirizzaw l-isfidi li għandha d-dinja partikolarment fit-tibdil tal-klima, eċċetera. Araw daqsxejn li kieku aħna maħniex membri tal-Unjoni Ewropea, l-ewwel ħaġa m'għandniex membri tagħna illi qegħdin fuq quddiem jiddeċiedu u jwasslu għal dawn il-ftehim storiċi. U t-tieni, ma nkunux nistgħu nibbenefikaw. Issa miljuni se jkunu disponibbli għal Malta la darba l-ftehim ta' Casa jekk issa l-aħħar approvazzjoni fil-bidu tas sena l-ġdida. F'istqarrija David Casa qal li bħalissa jinsabu ferm viċin sabiex jiżguraw li t-tranzizzjoni klimatika tkun aktar inklusiva kif ukoll ġusta soċjetà. Il-fond ġie approvat għal 86.7 biljun euro u se jiġi finanzjat minn mekkaniżmu storiku li jitfa' prezz fuq l-emissjonijiet. Fil-kummenti tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li dawn l-affarijiet jagħmluna aktar kburin u li dan il-qbil sar grazzi għal-ħidma tal-MP tal-Partit Nazzjonalista David Casa. Bernard Grech tenna li dan kollu qed juri biċ-ċar min qed jagħmel differenza ċara biex tittejjeb il-ħajja ta' ċittadini Maltin u ta' ċittadini Ewropej.